normali li meta jinstema il-kors tal-induratura issir referenza l-alloċ tal-lira, l-alloċ tradizjonali malti. L-induratura hija vasta u għalhekk apparti jsir l-alloċ tal-lira, wieħed jittallem kif isir u ċuħ ibbuzzati b'disini u motivi fuq diversi oġġetti. Il-kors tal-induratura biddeb jgħin biex jiġu malma ħiliet li jistgħu jsebħu oġġetti varji biddeb. Dan il-kors huwa maqsum fuq żewġ livelli, l-ewwel livell u l-open class. L-ewwel livell huwa għal dawk l-istudenti li ma jkollhomx esperjenza ta' dan is-suġġett. Fil-waqt li fil-livell tal-open class l-istudenti jkomplu jitħarġu fil-ħiliet tagħhom. Hemm modi differenti ta' induratura u kollha jiġu spjegati u malma. Tul il-kors wieħed jista' juri abbiltà u fejn jista' anke oħroġ kreattività personali biex jinħoloq oġġett jew proġett ta' kwalità fejn finalment joħroġ riżultat li mhux dejjem ikun mistenni li jista' jinħoloq mill-individwu. Jiġu wkoll muri kif wieħed jista' jagħmel ċertu xogħol ta' restawr fuq oġġetti antiki ta' valur anke fejn ix-xogħol ta' skultura tkun ġratlu xi ħsara. Isir wkoll użu ta' kuluri tat-tip ta' żebba fuq xogħol fejn tkun saret l-induratura u b'hekk dan il-kors ser ikun qed juri l-istudenti il-proċessi bażiċi biex joħolqu proġetti ta' interess.